Ix-xena mużikali f'Malta fis-sekli 18 u 19 kienet kollox barra kwieta. F'dawn iż-żminijiet ġganti kbar bħal Michelangelo u Niccolò Iżward ikkomponew xogħlijiet li għamlulna isem barra minn xtutna. Fi żmien meta l-mużika klassika bdiet tieħu post dik barokka. Trasformazzjoni li skont skoperti ġodda seħħet aktar kmieni milli konna naħsbu. Waħda mill-perċezzjonijiet li għandna fil-dwar il-perjodu tal-kavallieri u li mill-bidu sal-aħħar kien perjodu barokk, però l-kavallieri dejjem ġabu magħhom l-aħħar influenzi artistiċi u kulturali mill-kontinent u naraw li minkejja li l-barokk dam għaddej ġo Malta forsi daqsxejn iktar minn postijiet oħrajn, però xorta bdew jidħlu influenzi ta' stili bħal Rokoko u mbagħad eventwalment il-perjodu klassiku. Waħda mill-problemi li għandna fil-mużikoloġija Maltija hija li l-perjodu ta' bejn il-qalba bejn il-barokk u bejn il-klassiku m'hemmx daqstant xogħlijiet eżistenti li jagħtuna ħi l-ċar ta' meta bejn wieħed u ieħor saret dik il-qalba. Li nafu żgur huwa li kien hemm kompożituri bħal pereżempju Michelangelo li qed jiktbu fis-stil li għalkemm qatt għandu xeħta barokka u juża ċert affarijiet li huma parti mill-istil barokk, hemm ċerta sempliċità li qed tipponta lej direzzjoni ġdida, jiġifieri dik lej l-istil rokoko u l-istil klassiku. Waħda mis-sejbiet importanti u interessanti li saru dan l-aħħar kienet ġewwa l-Arkivi Notarili ġol Belt Valletta fejn ġol oxra ta' volum ta' atti notarili instabet xi mużika li fosthom hemm waħda minnhom għandha anke data miktuba fuqha 1769. U l-istil ta' din il-mużika huwa purament klassiku, huwa l-istess stil li nsibu f'Haydn u f'Mozart u f'kompożituri ta' dak iż-żmien. U juri li biċċar li ta' ninqas sa' dan il-perjodu l-istil klassiku kien preżenti u kien preżenti sew ġewwa Malta. Ovvjament, dejjem kun aħjar kieku nsibu aktar mużika, imma waħda mill-problemi li nsibu din ir-riċerka li għall-muska sekulari, il-muska li ma kienitx miktuba għall-knejjes, ħafna drabi kienet tisfaxxa fix-xejn tinqered f'dal-każ ġiet riċiklata. Mentri il-muska sagra minħabba li tista' tibqa' tintuża kellha ċans iktar illi ssalva. Problema minnaħa l-oħra mbagħad li l-muska sagra kienet tkun daqsxejn iżjed konservattiva minn dik sekulari fejn nies kienu jfittxu l-muska tal-aħħar moda. Il-mużika sekolari hija terminu li tinvolvi fiha kwalunkwa mużika li mhix miktuba għal forma ta' rit reliġjuż. Din kienet tinkludi mużika sfin bħal l-ballijiet kif ukoll mużika teatrali bħal ma hija l-opra. L-opra għandha storja antika ħafna ġewwa Malta fil-bidu tas-seklu 17, insibu diġà l-opra preżenti f'Malta, kien hemm rappreżentazzjonijiet operistiċi ġewwa l-berġa tal-Italja. Ma kienx forsi titella b'mod regolari iżda xorta jidher li kienet diġà waslet Malta. U interessanti għaliex pereżempju f'Venezja l-ewwel staġun teatrali pubbliku kien fl-1637 u f'Malta nsibu l-opra diġà hawnhekk qabel dik id-data. U l-opra baqgħet tikber fil-popolarità u fil-fatt l-mużika operistika saret l-iktar mużika predominanti fejn tidħol mużika sekolari ġewwa Malta. Sfortunatament, din it-tip ta' mużika m'għandniex ħafna drabi idea ta' x'kienet eżatt għaliex mużika fiha nifisha li spartiti ma salvawx. Ħafna drabi jista' jkun jew mxew marru post ieħor, ħafna drabi wkoll jista' jkun inqerdu wkoll. U din toħloq problemi wkoll għaliex il-mużika importanti jkunu nafu x'tip ta' mużika kienet qed tindaq. Insibu li lejn l-aħħar tas-seklu 18 l-istil klassiku qabad l-eruq hawnhekk ġewwa Malta u nsibu kompożituri li jtikbu fi stil predominantament klassiku. Għandek nies bħal Francesco Azzopardi li qed jaħdmu f'dak li huwa mużika sagra, ma għandek nies bħal Niccolò Iżward li huwa kompożituri importanti mhux sempliċement għaliex kiteb mużika li hija mużika tajba importanti li salvat u għada fidejna sallu, iżda anke għaliex kellu karriera pjuttost brillanti ġewwa Pariġi. Pratikament meta l-Franċiżi telqu minn Malta u Iżward kienu qed minn dawk li ippakkja l-bagalji u telaq magħhom u l-opri tiegħu saru popolari u kienu ġifieri rivali ta' kompożituri kbar bħal Rossini u Paisiello fir-repertorju.
Dan imbagħad joħodna għas-seklu 19 fejn imbagħad l-affarijiet jibdew jinbidlu l-opra ssir tant importanti li l-istil operistiku jibda jinfluwenza b'mod qawwi ħafna lokalment il-mużika sagra. Fejn imbagħad insibu mużika ta' kompożituri bħalma huma Buġejja u l-Familja Nani fejn dan l-istil imbagħad joħodna għal-perjodu romantiku ġewwa Malta.